kemm għamlu li ġejt f'ħajti persuni li baqgħu mixja miegħi. Meta ħassejtni mitluf, meta ma kontx naf it-triq. U xi inħares lura lejn dawn in-nies inħossni grat ħafna illi kienu hemm dawn il-mumenti ta' diffikultà u għażlu li jibqgħu mixja miegħi, forsi għalkemm ma tantx kien ħaqni, jew żgur li ma tantx kien ta' gost illi tibqa' mixi miegħi, imma kienu hemm u għenuni nsib mill-ġdid it-triq. U llum inħares lejhom u ngħid dawn kienu nies illi Alla provdili biex insib mill-ġdid it-triq. Hekk kien ġralhom id-dixxipli ta' Emmaus. Tnem min-nies mimlija ħeġġa l-Ġesu mid-dejra għamlu l-esperjenza tiegħu kellhom ħafna aspettattivi se jiġri b'dan Ġesu u f'daqqa waħda jispiċċa maqbud u kkundannat għall-mewt. It-tama tagħhom spiċċat u sejrin lura lejn Emmaus lejn ir-raħal tagħhom aktarx b'qalbhom sewda, mitlufa, mifxula, imbeżża ma jafux se jiġri. Kellhom tama kbira u spiċċat. U magħhom jibda miexi Ġesu. Ma jarfuhx, imma jibqa' miexi magħhom. Qed jitkellmu miegħu imma tiqisuh bħala barrani. Madankollu Ġesu miexi magħhom. Qed jitbedu minn sħabhom għalqu l-bibien għal Ġesu imma jażel li jibqa' jimxi magħhom. U din l-esperjenza twassalhom biex jagħmlu l-għarfien ta' Ġesu fil-kelma tiegħu u mbagħad fil-qsim tal-ħobs. U din l-esperjenza twassalhom biex jerġgħu jmorru lura lejn Ġerusalemm, lejn il-komunità u hemmhekk iħabbru li Ġesu huwa ħaj. U jistgħu jgħiduha għax għarfuh u għarfuh għax baqa' miexi magħhom. Din hija l-ħajja kollha ta' Ġesu. Isir bniedem biex jimxi magħna triq u t-triq kollha sal-mewt u mhux mewt normali imma mewt ta' innoċenti, ikkundannat bħal l-ikbar kriminal. Hekk anke l-ikbar kriminal jista' jgħid dan Alla baqa' miexi miegħi. Din hija l-esperjenza li jagħmel il-ħalli hekk imsejjaħ it-tajjeb. Dan m'għandu l-ebda tort imma jażel li jimxi miegħi it-triq kollha għalkemm innoċenti. Dan huwa Alla l-imbierek, Alla li jimxi magħna it-triq. Dan li jagħmel magħna. U din hija l-missjoni tal-komunità nisranija kollha li timxi it-triq mal-bniedem. Sejjer fejn sejjer, anke jekk donnu tilef it-triq, anke jekk ma jafx fejn sejjer. Nirringrazzjaw lill-Isqof illi qed jażel li jfakkarilna kontinwament billi din il-frażi qiegħda fil-motto tiegħu. Alla miexi miegħek illum. Għamel kuraġġ u imxi wkoll komunità nisranija għażiż nisrani mal-bniedem illum ukoll. Anke jekk dan forsi jġib miegħu xi riski, anke jekk maħniex imdorrijin forsi nagħmluh. Imma jekk inti ċert li l-mulejjed jagħmlu miegħek u tista' tagħmel l-esperjenza tiegħu ħaj b'dan il-mod, għamilha int ukoll mal-oħrajn.